ninsabu ġewwa Livigno, il-ġurta finalment waslet, innamorru nħabtu djar ħafna żmien u ħafna nies qed jgħiduli meta kontu ġejjin. Wasalna! Mario u Xarmejn huma żewġ rebbieħa tal-vjaġġ ġewwa Livigno. Ftit ġimatilu Stellina kienet sabet lil Mario u lil Xarmejn jaraw Xarabank. U bis-saħħa ta' Xarabank illum qegħdin igawdu fuq is-silġ ma' Stellina. Mario u Xarmejn ikomplu l-avventuri fuq is-silġ billi jitilgħu fuq il-cable cars. Tlajna l-muntanja, edin hawnhekk il-karosello 3,000, jiġifieri qegħdin il fuq ħafna. U kif ikunu qegħdin fuq il-muntanji b'dik il-veduta warajhom ma jonqos jieħdu ritratt biex iżommuh tifkira. Nofsinhar, ħin l-ikel, fuq il-muntanja nsibu dan ir-restorant tipiku. Għalhekk il-Maltin malar jiftħu l-abtit u jiddeċidu li jmorru jieklu. Għajna qed naraw il-villaġġ ta' Livigno, għandna din propjament hemmhekk fiċ-ċentru u għandna l-lejk ukoll warajna li huwa frizzat kompletament. Stellina, Mario u Xarmejn jispiċċaw jilagħbu bil-borra u jwadbu l-blalen tas-silġ il xulxin. U rnexxielhom jagħmlu borrinu wkoll. Dan li qed naraw bħalissa huwa l-Anġelu ta' Stellina. Stellina tgħallem lill-Maltin kif huma wkoll jistgħu jagħmlu l-Anġelu tagħhom. Wasal il-ħin għall-skiing. L-skiing jingħad illi 4,000 sena ilu, l-skiing kien wieħed mill-mezzi li bih kienu jivvjaġġaw in-nies li jgħixu f'dawn il-muntanji għax vera effiċjenti. Mario lest biex jibda jiskija. U bħalissa qiegħed jitgħallem. Jidher li Mario se jirtajjeb ħafna. Le sten, jis nimettilkom xejn. L-aħħar attività li ħajamlu llum hija l-sledging. Stellina turjom kif għandhom jipprattikaw dan l-isport. Il-Maltin fehmu mill-ewwel u ma tilfux żmien. Wara ġurnata mimlija bl-attivitajiet fuq is-silġ, ix-xemx fl-Livigno tibda nieżla. U għalhekk it-tim jiddeċidu li jmorru jieħdu xi ħaġa sħuna flimkien. Forza Malta! It-tieni ġurnata fl-Livigno. Peress li waqt l-sledging il-Maltin il-bieraħ ħadu ħafna gost, iddeċidew li jagħmlu telli oħra. Wara dik il-battikata kollha jiddeċidu li jistrieħu ftit u jaraw x'joffri Livigno. Imma din id-darba b'dawra fuq iż-żiemel. U fl-aħħar dawra bil-jet bikes. It-tielet ġurnata ġewwa Livigno u l-ewwel attività tal-lum se tkun fuq dawn it-tajers. Aħna tant marru tajjeb li ħana nuraw isna gara race żgħira bejnietna. Allora, 24.78 for Mario Aquilina, fantastic time, probably winner. U biex jiċċelebra r-rebħa tiegħu, Mario jiddeċidi li jmur jiekol. Wara tliet ijiem ippakkjati daqs bajda, il-Maltin jiddeċidu li jmorru ġo night club u jerħu l-għasfin.